Il-Gvern se jinvesti f'semi-secure units sabiex jilqa' tfal u minuri li juru imġiba diffiċli u li ħafna drabi twassalhom sabiex ixelfu ddufrihom mal-ġustizzja. Ħabbar dan il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon waqt intervista li saret mill-Professur Andrew Azzopardi. Il-Ministru Falzon spjega kif hemm sitwazzjonijiet fejn minuri taħt is-16 sena jispiċċaw iwettqu attivitajiet kriminali sa minn etajiet żgħar. Għaldaqstant lan ta' dan is-semi-secure unit huwa li dawn it-tfal u minuri jieħdu sehem f'programm speċjalizzat li għajnhom itejbu l-imġiba tagħhom b'mod pożittiv u f'ambjent sigur. Is-sena d-dieħla ħankunu wasalna biex niftħu semi-secure unit, tajjeb, qed nuża l-kelma preċiża, ġifier qed naraw li jkun unit żgħir 2026. Kalla jrid. Kalla jrid u ħanajt għaliex ukoll. Niftħu ikun unit żgħir, ikun speċjalizzat u jkun semi-secure, tajjeb għaliex għax il-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda ma tippermettilekx inti illi iżżomm xi ħadd imsakkar. Dan il-unit se jitmexxa mill-FSWS li se tħaddem programm infassal ħtiġijiet speċifiċi ta' dawn it-tfal u se jitmexxa minn professjonisti soċjali mħarġa apposta. Is-semi-secure unit huwa mistenni li jibda jopera f'nofs is-sena d-dieħla.